Issoktaw l-azzjonijiet industrijali fid-Dipartiment tal-Probation li ġew ordnati mit-taqsima ħaddiema tal-Gvern fih dan il-UHM Voice of the Workers. Fi żvilupp li kien hemm wara rapportaġġ li dan l-istazzjon għamel fit-tmiem din il-ġimgħa dwar dawn l-azzjonijiet, il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia intrabat li tinstab soluzzjoni mill-aktar fis. L-uffiċjali tad-Dipartiment qegħdin fid-diskussjoni. Jiena saqsejt diġà fuqhom speċjalment konxju mir-reperkussjonijiet li jista' jkun hemm bil-parole officers li ma jagħmlux jew ix-xogħol tagħhom to the full. Jiena konxju minn dan u fil-fatt tajt id-direzzjoni li kemm jista' jkun nippruvaw inħaffu kemm jista' jkun malajr iktar u iktar meta anka il-ftehim kollettiv wieħed jista' jgħid li huwa kważi konkluż u jista' jiġi finixjat kemm jista' jkun malajr. Jiena nittama li kwestjoni ta' ftit jiem u l-problema tkun solvuta. L-istqarrija saret wara referenza minn Net News li dawn id-diskussjonijiet ilhom għaddejjin kważi sena u li għalkemm id-dokument finali tboċċa fuq il-mejda, f'dan l-istess dokument kien hemm dokumenti oħra nieqsa li kienu jittrattaw il-pagi tal-istess ħaddiema. Kien għalhekk li l-UHM urid disappunt kbir għal mod kif qed jiġu trattati n-negozjati fil-konfront ta' dawn il-ħaddiema fih dan id-dipartiment u għalhekk ma kellha l-ebda triq oħra ħlif li tordna azzjonijiet industrijali. Il-ħaddiema li jaħdmu ġewwa dan id-dipartiment ġew ordnati biex ma jsir l-ebda tip ta' komunikazzjoni li tinkludi emails, ittri, telefonati bil-mobiles, telefonati bit-telefon u faxes fost l-oħrajn. Dan apparti li ma jsirux aktar minn 5 każi mis-senior probation officers, ma jsirux aktar minn 15-il każ mill-probation officers u dawk il-ħaddiema li qegħdin fuq reduced hours jaħdmu ammont ta' każijiet bi prorata. It-taqsima sostniet li ma teskludix li tħarraġ dawn l-azzjonijiet kemm il-darba ma tingħatax l-attenzjoni meħtieġa lil din is-sitwazzjoni u l-amministrazzjoni iddum ma tiġi bid-dokumenti konklużi kollha. Intant tul din il-konferenza stampa l-Ministeru ħatar fir-ruoli ġodda li n-numru ta' gwardjani fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li se jkollhom aktar responsabilità biex iħarsu lil din il-faċilità u lil dawk li qegħdin fiha.